Wara laqa fl-uffiċċji tal-UHM, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ħabbar li gvern ġdid nazzjonalista jgħin lill imsieħba soċjali u l-unions permezz ta' żewġ proposti speċifiċi li bihom spjega li l-imsieħba soċjali u l-unions ikunu iktar b'saħħithom biex ikomplu għaddejjin bil-ħidma tagħhom u bekk jibbenefika l-ħaddiem Malti u Awċi. Nżidu l-assistenza finanzjarja li tingħata propju lill-unions u l-social partners. Din kienet propju viżjoni ta' gvern nazzjonalista li introduċa din l-għajnuna propju lill-unions u l-social partners u llum bi pjaċir nistieq inħabbar li propju waħda mill-proposti tagħna li tindirizza lis-social partners hija li nollu il-capping ta' din l-assistenza finanzjarja fis-sena għal 100,000 fis-sena, illi ovvjament tingħata prorata skont l-ammont ta' membri illi kollhom il-unions reġistrati madwar Malta u Għawdex. Dr. Borg ippropona wkoll it-twaqqif ta' fond li jgħin fl-iżvilupp ta' soluzzjonijiet tas-suq tax-xogħol. Spjega li dan il-fond ikun iddedikat għar-riċerka, il-policy analysis u l-iżvilupp ta' soluzzjonijiet konkreti għas-suq tax-xogħol. Il-Kap Nazzjonalista qal li waħda mill-ikbar sfidi li l-unions qed jiffaċċjaw u li jkellmu lill-Partit Nazzjonalista dwarhom hi n-nuqqas ta' riżorsi u għalhekk qal li dan il-fond jagħti l-għajnuna biex il-unions ikollhom persuni li fost affarijiet oħra jimmonitorjaw id-direttivi Ewropej u bekk ikunu aktar effettivi fis-suq tax-xogħol. Il-Kap Nazzjonalista Alex Borg qal li l-unions huma s-sinsla tal-gvern għax sostna li għandhom rwol kruċjali fil-politika. Qal li l-unions kienu hemm fil-momenti kruċjali tal-pajjiż u bħala eżempju semma żmien li fih Malta kienet se tissieħeb mal-Unjoni Ewropea.